B'investiment ta' €2 miljun ġiet inawgurata spiżerija f'San Vincenz de Paul. Din ġiet inawgurata mill-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia. Waqt din l-inawgurazzjoni il-Ministru Michael Farrugia qal kif il-viżjoni tal-Gvern għal San Vincenz de Paul kien li din ikollha servizzi aktar wiesa' fejn illum huwa ċentru ta' kura. Qal kif fi żmien li ġej se jkun qed jinfetaħ laboratorju f'din ir-residenza biex it-testijiet isiru hawnhekk stess milli fl-Isptar Mater Dei fejn qal kif dan il-fatt iżid l-effiċjenza. Il-Ministru Michael Farrugia qal kif din l-ispiżerija kienet importanti mal-kullana tal-proġetti li għaddejjin f'San Vincenz, hekk kif qal li qed isir xogħol fiswali fosthom fejn anke se jitpoġġew sodod elettriċi. Qed naraw ċentru ta' madwar 3 solari fejn ħajsir storage tal-mediċini fejn il-mediċini jitqasmu u hawnhekk qed nitkellmu fuq 2800 metru kwadru ta' floor space u anka barra area ta' 1500 metru kwadru ta' area fejn jifqu l-inġenji u jkunu jistgħu iniżlu il-mediċini. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Dr. Josien Kutajjar, qalet kif din l-ispiżerija tforni lill-1500 pazjent b'nefqa ta' €3 miljun kull sena. Li jkollna spiżerija effiċjenti, sigura, b'operat sigur u li taħdem fuq livell ta' sptar huwa kruċjali, għax bekk innaqsu wkoll mit-traġitti tal-anzjani u l-iskariġġ tal-anzjani biex imorru Mater Dei u naqsu wkoll il-pressjoni minn ġo Mater Dei bl-anzjani li konna morda hawnhekk. Fil-fatt anka waqt il-pandemija nista' ngħidlek li kull min ġie bżonn ta' kura akuta kollha ġiet mogħtija ġewwa s-swali tagħna.